Għal-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil jekk Joe Cassar għamel dnub dan kien wieħed żgħir. Kien f'intervista fuq Radio 101 ftit sigħat qabel kien ikkonfermat li Cassar se jibqa' parti mill-Grupp Parlamentari Nazzjonalista li Busuttil sejjaħ il-każ ta' Cassar bħala dnub venjali. U pruvaw jużaw lilu biex minn għalihom lilna jalqulna ħalqna, fis-sens illi la għandkom kontu tagħmlu xi ħaġa mela m'għandkomx id-dritt illi titkellmu fuq l-iskandli illi nagħmlu aħna u jekk idkom kontu għamiltu anki dnub venjali. Simon Busuttil kompla jiddefendi l-aġir ta' Cassar billi qal ir-relazzjoni bejnu minn taħt karozza sistema ta' sigurtà u xogħol fid-dar hija privata. Relazzjoni privata bejn Joe Cassar u Gaffarena qabel l-aħħar elezzjoni. Simon Busuttil iddefenda l-aġir tal-eks Ministru Cassar minkejja li kien kisser il-kodiċi tal-etika tal-Ministri u s-Segretarji Parlamentari. Joe Cassar dak li xtara jew ma xtarax minn għand Gaffarena kienet relazzjoni personali, m'hemmx flus tat-taxxi tal-poplu involuti, m'hemmx illegalità involuta. Ftit tal-ħin wara l-intervent ta' Busuttil fuq ir-radju, Joe Cassar fi stqarrija qal li mhux se jibqa' kelliem mal-Oppożizzjoni dwar il-kultura, rwol li ftit li xejn konna nisimgħu dwaru, biex hekk xorta se jibqa' parti mill-Grupp Parlamentari Nazzjonalista. Cassar reġa' ddefenda emilu qal li ma kienx jaf u ma tax permess lil Gaffarena iħallaslu x-xogħol fil-proprjetà tiegħu. Fi stqarrija l-Partit Laburista qal li l-fatt li Simon Busuttil ma keċċix lil Joe Cassar mill-Partit Nazzjonalista wara li bħala Ministru ħarigali tikkonferma error of judgment doppju tal-kap tal-Partit Nazzjonalista. L-ewwel kien illi ssib tiddefendih bħala bniedem integru u t-tieni li meta bl-iswed fuq l-abjad ħareġ li ħarigali kbar bħala Ministru, Simon Busuttil xorta żammu bħala parti mit-tim tiegħu u qed jerġa' jiddefendih. Reazzjoni ta' Simon Busuttil għall-akkużi tant gravi u ippruvati fil-konfront ta' membru parlamentari tiegħu hija dgħajfa, ridikola u frankament tad-daħk qal il-Partit Laburista. Fl-ħarnet tingħad li l-ikbar error of judgment ta' Busuttil huwa li ddawwar bl-istess membri ta' amministrazzjonijiet passati. Simon Busuttil ma biddel xejn temm il-Partit Laburista.